Il-volum Mintoff il-bniedem u l-istorja beda jiġi stampat din il-ġimgħa biex minn tmiem il-ġimgħa d-dieħla jkun jista' jinġabar minn eluf ta' Maltin u Għawċin li tirġa' ordnaw kopja ta' dan il-volum u li b'kollox fih ma' 608 paġni. Bħalissa dan il-ktieb qed jiġi stampat u għal parti minn dan il-proċess fil-jiem li għaddew attendew il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi u Jana Bland Mintoff, bint Mintoff waħda mill-kontributuri ewlenin f'dan il-volum estensiv. Frank Spiteri u diretturi oħra tal-Gutenberg Press qalu li kienu nura li li ktieb prestiġjuż bħal dan ikun stampat fl-istamperija tagħhom. Preżenti waqt l-istampar ta' dan il-ktieb kien hemm ukoll Mario Kutajjer, l-editur ta' dan il-volum li kien ilu 5 snin jaħdem fuq il-proġett. Se nkunu qed nagħtu prodott lil qarrejja mhux biss memorja imma anki analiżi tajba ħafna li jagħti żgur prodott ta' l-aħjar ktieb li wieħed jista' jkollu fil-librerija tiegħu dwar Mintoff għażmien li ġej. Mintoff il-bniedem u l-istorja huwa ġabra ta' 29 studju u analiżi mill-aspett soċjoloġiku, antropoloġiku, politiku, ekonomiku u storiku tal-figura tal-Perit Mintoff fil-politika Maltija. Dan il-volum ser ikun imniedu waqt il-Fiera tal-Ktieb u jinkludi diskorsi u kitbiet tal-Perit Mintoff tul il-karriera politika tiegħu. Fil-ktieb hemm matta ritratti mill-ħajja pubblika u privata ta' Mintoff. Dak li bbukjaw dan il-ktieb jistgħu jiġbruh minn nhar il-ħamis l-1 ta' Novembru wara nofsinhar mill-Offiċini tal-SKS fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamru.